L-elettorat huwa fiduċjuż li l-Partit Laburista għandu l-kredibilità li l-proposti li qed iwiegħed jiġu mwettqa jekk jerġgħu jkunu eletti fil-gvern. Dan ħareġ minn stħarriġ ta' The Malta Independent li staqsa lil 500 persuna li pparteċipaw fl-istħarriġ jekk jemmnux il-proposti elettorali li qed isiru mill-Partit Laburista u mill-Partit Nazzjonalista. Ir-riżulta li kważi 39% jemmnu il-proposti tal-Partit Laburista. Dan huwa d-doppju meta mqabbel mal-Partit Nazzjonalista, hekk kif huma 19.3% li jemmnu l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Riżultat li l-elettorat mhux jafdal il-Partit Nazzjonalista li bejn l-2008 u l-2013 xolla l-kontijiet tad-dawl, filwaqt li l-Partit Laburista fil-Gvern irnexxielu mhux talli jraħħas il-kontijiet imma anke jwaqqaf l-użu tal-heavy fuel oil u jaqleb għal gass. Interessanti li fost dawk li qalu jivvotaw lill-Partit Laburista huma kważi 86% li jemmnu il-proposti tal-istess Partit Laburista. Fil-waqt li fost dawk li qalu li se jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista huma 60% biss li jemmnu l-proposti tal-partit li għalih se jivvotaw. F'4 snin il-Partit Laburista wettaq weddiet li bidlu ħajja in-nies bħall-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili li fost oħrajn tat opportunità lil koppji gay jadottaw l-tfal, l-introduzzjoni tal-att tal-koabitazzjoni u servizz tal-IVF f'Mater Dei. Il-Gvern preżenti żamm kelmtu u kif spjega kemm il-darba l-Prim Ministru Joseph Muscat u għandu l-kredibilità għaliex wettaq dak illi wiegħed. Anka jekk ħaddieħor jaqbad dan il-pjan kollu kemm hu u jikkupjah kelma b'kelma u jgħid li ħajamel eżatt dak li qed ngħidu aħna li ħanamlu, m'għandux il-kredibilità tagħna. M'għandux il-kredibilità tagħna għaliex il-poplu għandu esperjenza ta' gvernijiet preċedenti illi iwedu u ma jwettqux u l-poplu issa għandu l-esperjenza ta' dan il-gvern li dak li wiegħed iwettqu nżommu kempna.